Il-Partit Laburista l-lumni l kandidati għawċin li ser kontestaw l elezzjonijiet tal kunsilli Lokali fissam il-Partit Laburista fl-10 ta' marzu li ġej. Dallu dufaw fl flukanda prominenti fil-lokalità ta' Sannat. Il-Mesċej Laburista Joseph Musgati prezentat 28, 28 kandidat li se jkunu għet dawn l-elezzjoniet fawdex. 36% tal-kandidati u maġodda, 29% ma kandidati zazax, u 25% u ma kandidati nisa. Joseph Muscat għalli dawn il-kandidati għandhom komuni twemmin u idija ġdida ta' konsil lokali li ma jkunux parti mill burokrazija iżda li jkunu fuq in naħħa tal-familji u tal negozi biex jidġildu din il burokrazija Il-meċċej laburista għalli il-vizjoni tal-partijt laburista lawdex i xoħl fawdex għal lawċin. Joseph Muscat għal il-kandidat Laburisti għet jipreparaw program fattibli u realistiku biex jitejbu il-lokalitajiet rispettivi tagħhom. Il-Kommissarju Ewropew John Dalli jitlob l ministri tas saħħa fl-Unjoni Ewropea biex ikun aktar viġilanti ħalli jkunu evitat incidenti simili bħal kasta tal-implants tas sider prodott minn kumpanija Franċiża. Meta kien qed jewsem fil-programm Andi Xinajt fuq Radio Malta, John Dalli iddeskriva dan l-inċident bħala kas ta' frodi u li sa sajf ġej ser jitħabbru emendi fil-liġi biex jirregolaw dan is-settur. Sa nettan tan studju preliminari li mill-Kumitat Xjentifiku tal-Kummissjoni Ewropea ma l implants prodotti mill kumpanja franċiża ed ipoġġu n-nisa friskju ta' saħħa. Madan kollu rimarkaw li kull każ għandu jkuntrattat individwalment, għalhekk ir rekomandazzjoni tip għal nisa li qed ġorru dan it-tip ta' implant s sider u mħasba għandhom ikellmu l-kirurgu. F'Malta b'kollox kienu identifikati d-disa' nisa li rċivew dan it-tip ta' implant s sider dal fil-11 il-front malti kontra l akta organizza protesta kontra l firmar ta' trattat tal akta Sadan it-tant l-Europarlamentari laburista Joseph Kuxkiri saħa li l u għaftim difettus u imperfett. Għalix il-pajizi fej falsifikazzjoni għawija musse jikunu għati jiffirma u dan it-trattat. U għalja l-kem mandom xin drittijiet tal-propietan tal-letuali xorta wahdan du jinstabbelanċe biex meġuxe mit sa drittijiet tal-privatezza tal-individu. L-Europarlamentari laburista għalli dan it-trattat u jħalli lokal numru ta' buzi fejn xieqsa ma' sorveljanza ta' data personali f'kas ta' ta' direttiva. Kux kiri jasprima u kollin kwittija għal fat li ċensura xekke li dritta tal-individu mill-li mit mitt tal-informazzjoni, il-kultura u l U fl-ħarnet, wieħed minn u l ex li bja mu għammar li għajem rewishta kontra l gvern tranzitorju li bjan. Saħdi kien intervista minn Nigerre fej marbixin ken Wara l-waqam il-poter ta' missiru. Sa' di għaddafi għalli fil-Libja t'andu segwaċi kbar għbar, fostu manke fiħdan il-Kunsil Transitorju Libjan. Il-kuruna l-għaddafi li meċa fil-Libja liktar minn 40 sena, safa maqtul fl- ta' ottubru li għadda, wara diversi xur ta' gwerra ċivili fil-pajis. Min kaj għalli fil-Libja situazzjoni kalma ċiftit. Madankollu, teżisti biza fost l-autoritet prezenti ta' possibilitat azzjoni min dawk li għadhom leali għal-Gaddafi. F'intervent telefoniku mal-istazzjon Televiżiv għall arabija Sadi Sa Gaddafi stqar li xtieq jiritorna b'mod mod imminenti l-ura lejn il-Libja. Għal-komplement għal-jum tas’-seb sebt se bil-possibilta' ta' xita ħafifa l-sir moderata ma' l-lejl. Vizibilta' tajba min barra fi xita. Rieħ ħafifu variabli sir moderat mil-grek it-tramuntana l-lejla u ftit qawwi mill majistra l-tramuntana. Baxar ħafifa l-moderat imbat bax l-moderat mil majstra li sir bax. Temperaturi l-ogla 12 il-grade l-inqassetta tal-baxar 15 grad Celsius. Indiċju veta t